Temp pjuttost xitwi, iżda x-xita żammet sabiex il-villaġġ tal-Milied f'Ħall Kirkop seta' jibqa' għaddej matul il-jiem tas-Sibt u l-Ħadd. Stands fuq stands, b'kull ħaġa li tista' timmaġina, xemgħat, arloġġi, kutri, tiżjin tal-Milied u ma jistax jonqos ikel u xorb. In-nies attendew biħġarhom, speċjalment familji bit-tfal. Jogħġbun il-bouncy castles, l-ikel, għaw ħafna organizzajiet sbieħ. Jogħġobni kollox li għaw hawnhekk. Jogħġbun ħafna l-markets, l-ikel. The thing I like the most is the food. Il-face painting. Li jogħġbitni f'dan il-village u meta tara show fil-bitħa tal-iskola. Il-bombin zamminna l-ajru, ovvjament, għax kif jamminna x-xita ma nammu xej. U jalla n-nis li ġew hawnhekk jaġaw jiġu s-sena d-dieħla. Huwa sabiħ ħafna, huwa raħal żgħir imma l-kemmu żgħir jagħmlu ħafna liħ in-nies, jiġifieri jaqqat il-familji wkoll u tara ħafna koppin jiġu għalih beħġarhom. Is-Sindku ta' Ħall Kirkop, Matthew Aġuża Mead, għalilhom minn wissu li bdew jaħdmu fuq dan il-villaġġ. Qal li din is-sena fil-villaġġ daħlu l-kunċett ta' karattri li huma rinomati ma' Ħall Kirkop. Karattri għandna l-Kraus, għandna l-Zeppi, għandna n-Nardu, għandna l-Beneditta, kif ukoll għandna l-Menhiros. Jiġifieri dawn kollha rinomati ħafna mal-villaġġ, Menhiros għax għandna l-Menhir, Beneditta għax għandna tliet skejjel li huma msemmin għal San Benedittu, Zeppi u Nardu huma ovvjament għal qaddisin li għandna ġo Ħall Kirkop għal San Nardu għal San Ġusepp. Tim jgħid li rikonoxximenti li ġew mutija ta' Ħall Kirkop bħala villaġġ tal-Milied fl-Ewropa huwa xhieda tal-impenn tal-ħaddiema, l-għaqdiet, il-volontira u l-pubbliku illi sena wara l-oħra jagħtu semhom sabiex Ħall Kirkop ikompli jispikka bħala komunità li tagħmel il-Milied esperjenza speċjali, unika u magħrufa madwar l-Ewropa.